Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ammetta fil-Parlament li mhux sodisfatt bl-ammont ta' studenti li nġibu f'Malta mill-Università tal-Ġordaniżi u ddikjara wkoll li wara din l-esperjenza sar allerġiku għal dawk li jgħidu li se jġibu eluf ta' studenti f'entitajiet edukattivi. Jiena pereżempju m'iniex sodisfatt bl-American University of Malta u bl-esperjenza tiegħi sirt allerġiku għal min jiġi u jiddikjara li ħajġib eluf kbar. Din l-ammissjoni tal-Ministru Bartolo tikkonferma l-kritika li għamlet l-Oppożizzjoni sa minn meta sar il-ftehim mal-Università tal-Ġordaniżi imsejħa l-American University of Malta. F'dan il-każ il-Gvern ġibet kritika qawwija l mod kif l-EUM ingħataw l-art fiż-żonqor u anki l-bini ta' baċir numru wieħed f'Bormla. L-aħħar kontroversja dwar l-EUM kienet dwar dormitorju enormi li jridu jibnu fil-Kottonera meta fil-fatt m'hemmx l-istudenti li suppost qed jattendu f'din l-università. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li ma jridx sistema offshore fl-edukazzjoni f'Malta u sostna li l-Gvern irid jilleġisla biex jattira lejn il-pajjiż investituri bis-serjetà. U qal li l-Gvern irid joqgħod attent mit-traffikar tal-bledmin f'dan is-settur biex jinxtraw il-viżas biex l-istudenti jaħarbu minn pajjiżhom. Fis-sena 2013 u 14 konna wisq maġlin u kellna wisq entużjażmu biex dan is-settur intelquh, iżda nippreferi nikbru bil-mod u bis-serjetà, tenna l-Ministru tal-Edukazzjoni.